Il-ġurnata tal-5 ta' Mejju tfakkar il-Jum Internazzjonali tal-Qwiebel, jum li fih tkun rikonoxxuta u ċelebrata il-kontribuzzjoni imprezzabbli tal-qwiebel. L-MUMN, il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel permezz ta' stqarrija qalet l-ommijiet, il-missirijiet u l-familji tagħhom f'din l-aħħar sena batew minn stress kbir b'nuqqas ta' kura fis-saħħa mentali u għalhekk il-Union appellat biex dan is-settur jingħata aktar priorità. In-nuqqas ta' impenn mill-Gvern ta' Robert Abela biex jara l-servizz ta' kura mentali jkompli jitjieb jikkuntrasta ferm mal-mod kif il-Partit Nazzjonalista qed jara li jippreżenta politika li ttejjeb is-saħħa mentali. Fil-fatt il-ħadd li għadda, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed ivara proposti ġodda f'dan is-settur tas-saħħa mentali. Il-qwiebel kemm f'pajjiżna kif ukoll madwar id-dinja baqgħu jaħdmu bla qiegħda waqt il-pandemija. Bl-MUMN tirringrazzjahom għall-impenn tagħhom mill-aqwa u tal-li qed ikomplu jassiguraw u jieħdu ħsieb il-ommijiet u l-itrabi illum u kuljum. Dan apparti li mill-ewwel joffru l-għajnuna lill-familja kollha tat-tarbija.